dan huwa investiment bżonjus li mistenni jnaqqas il-kriminalità minn fost il-familji ta' priġunieri. Kliem it-terapista tal-familja Charles Azzopardi ftit wara lill-gvern flimkien mal-fondazzjoni midla maddawl ħabbar investiment li se jgħin lill-priġunieri u lill-familtom. Bħala investiment ovvjament huwa wieħed mill-aħjar. Huwa wieħed li ju direzzjoni wkoll dik hija importanti ħafna li affarijiet lilhom li bdew u dan huwa another step in the right direction. Fis-sens li ħanestendu l-għajnuna issa mhux biss il-priġunieri qed nitkellmu qed isir ħafna diskors fuq ir-riforma. Imma ħan nibdew ninkludu anke l-għajnuna lill-familji u t-tfal. Studji juru li wieħed minn kull tliet priġunieri għandu membru tal-familja li wkoll huwa priġunier. Saħansitra hemm każijiet li ħames ġenerazzjonijiet minn familja waħda skontaw sentenzi fil-faċilità korrettiva ta' kordin. It-terapista tefadal fuq waħda mir-raġunijiet ewlenin għaliex sal-lum il-ġurnata daw ma kinux ifittxu għajnuna. U dinja għajnuna importanti ovvjament għaliex mir-riċerka li għamilna fit 2016 skoprejna illi ħadd minn daw ma kien minn dawk l-intervista jgħinna aħna ma kien qed jirċievi l-ebda forma jew oħra ta' għajnuna u l-maġġor parti tan-nies meta saqsejnihom għaliex l-ikbar kumment l-iktar kumment popolari kien il għaliex nistħu. Immorru nitorbu l-għajnuna ġifieri jkun hemm il-mistħija u din iżżomm ħafna nies lura. Azzopardi flimkien ma' tim ta' professjonisti oħra se jkunu qegħdin iwettqu diversi sessjonijiet ta' terapija, sessjonijiet edukattivi u anke dawk psikoterapiċi kemm għall-priġunieri u anke l-familji tagħhom. Dan mistennija tonqos il-probabilità li persuna terġa' tagħmel rejat u anke li tonqos l-esklużjoni soċjali ta' dawn il-familji.